Mary, dinja tal-portieri ma konċ naf li hija daqsa kbira. U issa, apparentament, hemm aċċessorji wkoll li jidħlu għal meta tiġi biex dwaħħal il-portiera. Ejni, nifhem dinja. Ekku, verament għamilt introduction tajba dinja kbira. U meta tiġi biex twaħħal u tibda tara x'disin ħa tagħmel għall-portiera tittara li hema rail, li hema bastun, li hema xi ħaġa biex inti ddendel il-portiera ta' dak id-disin li tixtieq hija adattata. Tmur mal-portiera kollox jekk huma l-istil ta' dak. Tkun tapposta għalma dak it-tip ta' portiera. Illum qegħdin niftħu għal ħafna tipi ta' portieri bħala heading, ġifieri bħala tape, u kull tip ta' disin ta' portiera ħajjieħu rejl differenti. Prattika, orini fil-prattika. L-iktar rejl prattiku, l-iktar wieħed komuni huwa r-rejl sempliċi li dak jiġi b'wieħed, b'tnejn, tlieta, sansi tranki erba, li huwa normali bir-runners li inti ddendel il-portiera bil-ħobs. Jisu ma jidir, xux hekk? Dak jitgħatta bil-ġmieħ tal-portiera u hemmhekk inti għandek dik ix-xi ħaġa komuni u hija lesta. Imma jiġu ħafna nies li jgħidulek isma' jiena rrid xieru portiera ma rrid trail doppju. Imma meta inti qed tiftaħ il-portiera il-ħoxna qed tikxfu dak ir-rejl u dak ir-rejl mikxuf qisha mara mingħajr lipstick. Matkunx pulita. Allura inti tittamel xi ħaġa quddiemu hemmhekk jidħol jew sapra porta jew ħajkunu fil-ġipsum bħalma qegħdin jagħmlu jew inkella tittinsa t-tieni rejl tagħmel rejl wieħed u bastun għax meta inti qed tiftaħ il-portiera u għandek bastun. Inti għandek xi ħaġa finixxjata. U hawnhekk qed nagħlaq żewġ tibsati, mhux hekk? Iva, dik għaw ħafna wkoll. Min jgħidlek isma' jiena rrid bastun bit-tnejn, ħalli waħda nagħmel ix-xir u waħda nagħmel il-portiera. Imma jien ma tantx nagħti parir Daniel għaliex għax ara kemm taqla l-barra minn mal-ħajja. Ħa toħodlok ħafna sfida. Id-doppju. Ekku, għax inti meta tkun fil-kamra u llum nafu lill-kmamar qegħdin jiċkienu daqsxejn. Trid tqis li orrajt għandek l-apertura, imma kemm inti ħa tersa l-barra bil-portiera. Ovvjament il-kamra wkoll. Hawnhekk inti ħa tieħu massimu ta' xi 25 cm, jiġifieri l-antika kważi pit. Jiġifieri inti ħa tieħu parti mill-kamra. Jiġifieri dejjem aħna pruvaw inkabbru milli nċeknu bil-portiera. Allura mbagħad l-option hija li nagħmlu bastun u taħtu jkollok rejl. Ħatiġi irħas u ħatiġi iktar prattika u inqas fatt. Kif jgħidu l-Ingliżi best of both worlds. Ekku, issa, l-istess tittara x'tip ta' portieri għandek lajlis dak id-drap li jkun imtaqqab ħajdħol ġo bastun, għandek ir-rails kif bdejna ngħidu bil-ġmeħ normali. U issa daħal il-famous wave. Li il-wave forsi hawn ħafna min jgħidlek imma dan mhux rejl komuni, imma ra tara di l-ispaga hija kollox. Dik l-ispaga meta inti qed titmexxi minn runner għall oħra dejjem qed jibqalek l-spazju even. U l-portiera din id-darba mhux sa nattuha bir-rejl, imma l-portiera ħa tidħol minn quddiem għal wara tal-rejl. Iva, biex hemmhekk imbagħad qed naraw finalment il-wave għalhekk wave għax qisu mewġ. U joħroġ id-dettall iktar pulit. Fija daqsxejn lob biex wieħed jgħar magħha. Malak mhux f'idejki. Jiġifieri mirid kollok daqsxejn sena u wkoll importanti jkollok spazju adattat biex inti joqgħod ir-rejl. Jiġifieri daw normalment jintużaw ħafna fil-ġipsum kif qegħdin naraw illum il-ġurnata u jrid ikollok massimu ta' 10 cm spazju għal kull lejer ta' portiera. Jiġifieri jekk inti rid ix-xier u l-portiera bil-wave irid ikollok bejn 20 u 22 cm. Jiena dejjem ngħid eħe. Importanti li wieħed anke jekk għadu ħajibda imur u jara daw l-affarijiet qabel għaliex inkella jiġu bħalek ikollok toqgħod terġa' tagħmel alterations fil-ġipsum wara li tkun lest, wara li tkun naddaft u terġa' tibda. U dak inkwit mal-mara. U ġvera. Ħafna. U importanti li wieħed allura ikollu informazzjoni qabel ħalli x-xogħol waqt li qiegħed isir construction isir adattat u meta niġu biex nagħmlu l-portier ma jkollniex problemi. Dak kollox. Dak kollox. 53. Dak li stajna nurukom f'daw il-ftit minuti imma informazzjoni importanti ħafna kif qalt il-kommeri qabel ma tibdew morru u tagħmlux bħali. Lura l-istudju.